Fil-biċċerija tal-Marsa għaddej xogħol b'investiment ta' 5 miljun euro biex il-qatla tal-annimali ssir fl-ogħla standards possibbli. Sa issa diġà nbidlet is-sistema ta' drenaġġ, is-sistema ta' fejn jinġabar l-ilma tax-xita u s-sistema tal-arja kkundizzjonata. Investiment li wassal biex pajjiżna jibqa' konformi mad-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Dan wara li f'Jannar tal-2013 uffiċjali tal-Unjoni Ewropea qalu li fil-biċċerija ma kinux qed jinżammu standards tal-ogħla kwalità, xi ħaġa li spjega dwarha Chief Officer tal-biċċerija Emmanuel Xkembri. Fil-Jannar ta' 2013 akkumulaw ċertu problemi ta' makkinarju antik li ovvjament ma' żmien jiġi outdated, kien hemm magħhom xi bad practices min-naħa tal-biċċiera wkoll u akkumulaw ħafna affarijiet f'daqqa. Li ħareġ rapport xejn sodisfaċenti fuq il-biċċerija. Sitwazzjoni li ma kinitx aċċettabbli u l-Gvern ħa azzjoni biex il-familji Maltin iserħu rashom li qed jirċievu l-aqwa prodotti fi djarhom. Later on fit-2013 meta ovvjament inbidel il-Gvern tkellimna biex ftemna u għadna isma' x'hemm bżonn li jsir biex niġu in line u dal-post inġibuh jopera kif suppost. Is-sena li ġejja se jsir investiment fl-apparat u l-makkinarju li jintuża fil-qatla tal-majjal u ċ-ċanga. Is-Segretarju Parlamentari għall-Bidja, s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes tkellem dwar l-importanza tal-biċċerija għal pajjiżna u dwar il-bżonn li tibqa' topera fl-aqwa kundizzjonijiet. Din huwa l-akbar stabbiliment tal-ikel f'pajjiżna food establishment anke bbażi ta' regolamenti tal-Unjoni Ewropea. Infatti aħna meta dħalna fil-Gvern sibna li l-Kummissjoni Ewropea bdiet proċeduri kontra Malta biex tagħlaq il-biċċerija minħabba l-istat li kien jinsab fih. Ħassejna li dan huwa stabbiliment importanti għall-agrikoltura ta' pajjiżna li r-raħħala tagħna rridu jingħataw is-servizz tajjeb imma wkoll konsumatur ikollhom l-aqwa prodott li joħroġ minn hawnhekk.